Fil-Marsa, kunsill bit-tmexxija Laburista ħadem fuq diversi proġetti fejn fost l-oħrajn tlesta pitch tal-futbol u għatta toroq. Bħalissa dejja wkoll ħidma biex jitlesta l-bini ġdid amministrattiv tal-kunsill li se jkun ċentru ta' servizzi għar-residenti. Dan se jkun jinkludi fih librerija u servizzi oħra għall-komunità. F'dal aħħar 4 snin għamilna il-fuq minn 18 bankina u l-fuq minn kilometru u nofs tarmak. Naħseb meta tipparagunaħ ma dak li għamel Gvern ċentrali fil-lokalità bħal tagħna tara li l-Kunsill bil-limitazzjoni finanzjarji tiegħu għamel ħafna. L-ikbar proġett li għaddej bħalissa huwa dak li qed naraw hawnhekk il-bini. Il-bini tal-uffiċini ġodda. Biex ilesti dan il-proġett, il-Kunsill mhux se jispiċċa biżbilanċ fil-finanzi tiegħu, xi ħaġa li fi kliem Joseph Muscat tixedla għal fit-tmexxija. Waqt żjara fil-Marsa bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-mexxej Laburista saħaq li gvern ġdid huwa kommess li jaħdem fuq proġetti li jikkumplimentaw il-ħidma tal-Kunsill. Priorità ewlenija se tkun l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa. Dan isir fl-istess waqt li jkunu mħarsa l-postijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tal-Ene Malta. Qal li Gonzi PM ma jistax jagħmel dan, iżda jkompli għaddej kif għamel mal-ħaddiema tat-Tarzna, max-xufiera tal-karozzi tal-linja u l-ħaddiema tal-Air Malta fost l-oħrajn. Priorità oħra tkun dik li tissolva l-problema ta' drenaġġ b'mod speċjali fit-triq is-sajjieda fejn il-kundizzjonijiet tgħixin fil-preżent mhumiex diċenti. Joseph Muscat faħħar il-ħidma mwettqa minn kunsill lokali bit-tmexxija Laburista fil-Marsa u qal li dan il-kunsill irnexxielu jġib id-differenza fis-snin li għaddew. Is-Sindku tal-Marsa Franz De Bono qal li l-ikbar inkonvenjent tar-residenti tal-Marsa huma l-problemi ambjentali b'mod speċjali dawk marbuta mal-Power Station, Hexagon House u l-iżbrof ta' drenaġġ. Qal li l-Kunsill se jibqa' jagħmel pressjoni fuq il-Gvern ċentrali u fuq l-entitajiet konċernati biex iżommu mal-wedi li ilhom jagħmlu lir-residenti. Ir-residenti min-naħa tagħhom esprimew ix-xewqa li l-Kunsill jibqa' dej bl-istess ritmu. Għamlinna triq li għandna l-bankini, dak li għandna bżonn, imma jien sodisfatt ħafna bix-xogħol. Sibtu dejjem tajjeb u nispera li jekk ikun hemm kunsill ieħor issa nispera li dejjem jerġa' jkun. Ikonna kunsill aħjar mhux milli kellna għax il-kunsill jien għalija sibtu tajjeb. Ikonna kooperazzjoni iktar u dejjem il-min insibu jaqdina aktar.